Radju Marija jippreżenta Madre Teresa, profeta ta' żminna. Programm dwar l-ispiritwalità ta' Madre Teresa ta' Kalkutta. Jien Dr. Andrew nistiednek għat-tieni programm fis-sensiela Madre Teresa, profeta ta' żminna. Fl-1967 ġurnalist Ingliż bl-isem ta' Malcolm Muggeridge għamel intervista ma' Madre Teresa għat-television tal-BBC. Fl-opinjoni tiegħu, Muggeridge kien qal li kemm il-filming kif ukoll l-istess intervista ma kienu xejn ta' barra minn hawn. Fil-fatt lanqas biss kien żgur jekk il-BBC kien ser ixandar l-intervista. Fl-aħħar ġie deċiż li l-intervista tiġi murija tard il-ħadd filgħaxija mingħajr pompi u xinxilli. U r-rispons tal-udjenza kienet xokkanti. U kulħadd kważi qal l-istess ħaġa. Din il-mara kelmitni bħalma qatt ħadd kellimni qabel. U rrid ngħin. Illum ħansemmaw l-ewwel parti ta' din l-intervista. Madre Teresa, meta beda dan kollu? Ma rridx infisser biss din id-dar, imma meta bdejt tħoss li rrid tiddedika lilek innifsek lil-fqar li jiġu għandek? Kien ħafna snilu meta kont ta' din id-dar mal-familjari tiegħi. Fejn kien dan? Ġo Skopje fl-ex-Jugoslavja. Kelli biss 12-il sena. Kont għadni ngħix id-dar mal-ġenituri tiegħi. Aħna t-tfal konna nattendu skola mhux kattolika, imma kellna wkoll qassisin twajba li kienu jgħinu kemm lis-subien u kemm lill-bniet isibu l-vokazzjoni tagħhom skont is-sejħa talla. Kien dak iż-żmien li ndunajt li kont imsejħa biex inservi lill-fqar. Jiġifieri kien hemm meta beda kollox? Iva, fl-1922. Kienu kol dak iż-żmien meta iddeċidejt li f'ħajtek ma tfittix dak li jogħġbok imma li tingħata lil Alla b'mod speċjali? Iva, rrid insir missjonarja. Rrid noħroġ u nagħti xhieda tal-ħajja ta' Kristu fil-pajjiżi tal-missjoni. Dak iż-żmien xi missjonarji mill-Jugoslavja kienu marru l-Indja. Qaluli li l-istorjiet tal-Loreto kienu qed jagħmlu xi xogħol f'Kalkutta u postijiet oħra. Offrejt li mmur fil-missjoni li kien f'Bengal u minn hemm fl-1929 batuni l-Indja. U meta ħadt il-voti perpetwi? Ħadd l-ewwel voti ġa Loreto fl-1931 u fl-1937 ħadd l-aħħar voti. Bejn l-età ta' 12-il sena u meta ħadd l-aħħar voti, kien hemm mumenti meta kellek xi dubji jew erġajt bdejt taħsibha jekk tidħol jew le għal mod ta' ħajja daqshekk diffiċli? Fil-bidu meta kelli bejn 12 u 18-il sena ma rridx nidħol soru. Konna familja verament ferħana. Imma mbagħad meta kelli 18-il sena iddeċidejt li nitlaq mid-dar u nidħol soru. U minn hemm f'dawn l-40 sena qatt ma reġa' kelli dubji. Lanqas biss għal sekonda waħda. Emmint dejjem li din kienet irrida Alla u l-għażla tiegħu. U dan jagħtik paċi u ferħ fil-qalb? Iva, l-ferħ tal-qalb li ħadd ma jista' jħodli. U qatt ma kien hemm dubji jew dwejjaq.
Meta kont fl-iskola ta' Loreto, kont qed tallem mhux hekk. Kont tieħu gost tallem. Inħobb nagħllem fuq kollox. F'Loreto kont responsabbli ta' skola fir-reġjun ta' Bengali. F'dak iż-żmien ħafna mis-sorijiet li issa qegħdin miegħi kienu studenti tal-iskola. Kont nallimhom. U dan kollu intemm meta ntbaħħt bir-realtà li kien hemm fid-dinja ta' barra l-kunvent. Kienet sejħa oħra fil-vokazzjoni tiegħi. Kienet it-tieni sejħa. Kienet sejħa biex nitlaq kollox, anke Loreto. Fej kont ferħana ħafna. U mmur fit-toroq biex inservi l-ifqar fost il-fqar. Madre, ejdli, kif ġrat din it-tieni sejħa? Fl-1946 meta kont sejra Darling biex nagħmel irtir. Kont fit-tren meta smajt is-sejħa biex nitlaq kollox u nimxi warajh fis-slums biex naqdih fost l-ifqar fost il-fqar. Allura ħadd id-deċiżjoni li tagħmel dak li l-leħen li smajt f'qalbek talab minnek li tagħmel. Qed ngħid sew? Kont naf li kienet ir-rida tiegħu u li rrid nimxi warajh. Ma kelli l-ebda dubju li kien ser ikun ix-xogħol tiegħu. Imma stennejt id-deċiżjoni tal-Knisja. Jiġifieri kellek bżonn iġġib permess mill-awtoritajiet ekleżjastiċi biex titlaq mill-kunvent ta' Loreto? Kemm dom tistenna? L-ewwel staqsejt lill-Isqof ta' Kalkutta. Imbagħad il-Madre Ġenerali tas-Sorijiet ta' Loreto tatni permess nikteb Ruma. Kelli nagħmel dan billi kont soru li ħadd l-aħħar il-voti u s-sorijiet ma jitħallewx jitilqu l-kunvent. Ktibt l-qdusija tiegħu Papa Piju 12. Irċivejt risposta fit-12 ta' April. Qalli li stajt noħroġ u ma nkunx marbuta mal-kunvent. Dan kien ifisser li kont ser ngħix il-ħajja reliġjuża, imma taħt l-obbedjenza lill-Isqof ta' Kalkutta. Kemm ilu dan? Dan kien fl-1948. Meta ktibt lil Papa, x'kont tetlu li trid tagħmel? Kont tetlu li kelli vokazzjoni, li jalla kien qiegħed isejjaħli biex inħalli kollox u nintelaq fidejh fis-servizz tal-ifqar fost il-fqar fis-slums. Jiena rajt il-kunvent ta' Loreto u sabiħ ħafna. Naħseb li kienet xi ħaġa qiebsa li titlaq minn dak il-ġnien sabiħ, lin minn dak il-post kwiet u mimli paċi u toħroġ fit-toroq storbjużi li waħxu ta' Kalkutta. Dan kien is-sagrifiċċju. Imbagħad x'għamilt? Tlaqt mill-kunvent ta' Loreto u mort għand is-sorijiet ġo Patna fejn ħadd xi taħriġ mediku ħalli nkun nista' nidħol fid-djar tal-fqar. Sa dak iż-żmien kont biss imħarġa ta' għalliema u ma stajtx nibda x-xogħol bit-tagħlim biss. L-ewwel rid tinżur id-djar nara t-tfal u l-morda. Fl-ewwel skola żgħira li kont bdejt kelli biss 5 tfal. Bil-mod il-mod it-tfal żdiedu. Fil-preżent f'dik l-ewwel skola li kont bdejt għandna l-fuq minn 500 tifel u tifla li jattendu b'mod regolari. Fl-ewwel skola li bdejt? Iva, fejn kont bdejt f'dar ta' familja ġol islams. Meta naħseb fuq il-belt ta' Kalkutta, b'dak kollu li jimbuttani u anki jkexkixni, ngħiduha kif inhi. Nara xi ħaġa straordinarja li persuna waħda taqbad titlaq il-barra u tiddeċiedi biex tieħu fuq spallejha dan kollu. Dakinhar konċerta u għadni konvinsta tal-lum li kienu u mhux jien li kien qiegħed isejjaħli. Għalhekk ma bżajtx. Kont naf li jekk ix-xogħol kien tiegħi, kien imut miegħi. Imma kont konvinta li x-xogħol kien tiegħu u li kien ser jibqa' jikber u li jagħmel ħafna ġid.
Paolo Ketkuti, Ġiżwita, għal ħafna snin ħadem mill-qrib ma' Madre Teresa. Illum ħankomplu nisimgħu riflessjoni tiegħu bit-tema Il-faqar veru ta' Madre Teresa. L-umanità tagħha jiena l-iktar ħaġa illi għalija saħħarni. U din għalejda minissa ġifieri konvin dejjem iktar illi l-qdusija vera hija l-umanità vera. U tkun qaddis mhux jekk tkun anġlu, tkun qaddis jekk tkun bniedem ta' veru, imma ta' veru. Għax Alla għalhekk ħalaqna bnedmin biex inkunu ta' veru bħalu. U iktar ma nsiru bnedmin, umani, mroqgħu nibżgħu issa niżbaljaw għax aħna dajfin. Imma f'dik id-djufija hija l-vera qdusija, u f'dik is-sempliċità. Allora darba minnhom konna tħaqna għax ma kienx titlef pirjitka, anka ta' Paolo Ketkuti, ma kienx titlifha. Allora kienet tiġi miskina minn ġurnata tiġri. Fit-tlieta ta' war nofsinhar fawissu, Ruma, sħana li ma ngħidlikx. U tiġi għal prietka. U darba qed nagħmel insomma l-ħsieb tiegħi u nara l-Madre Teresa tagħti brasa qed taqbel jiena. Ma fil-fatt kienet qed tonos. U minnhom nara raqdet. U kienet mixħuta frokna tal-kappella u bata spiċċajna sommet la Mater ta' kemm għamiltni happy. Għalt li għaliex faħde. Għettilax għal-meħnu bil-pritka tiegħi, entek tistriħ ftit. Tisħaq għalt li qbatni u xaqbatni. Dik l-umanità u dik is-sempliċità hija l-ogħla qdusija. Dik li għalmitni, Madre Teresa. Jiġi memma l-fejn impressjona l-ħadd u l-inqas li nimpressjona l-nifsi. Il-qdusija mhix biex timpressjona, il-qdusija hija biex tagħti l-ħajja. U minn għandu l-ħajja u qed jgħix il-ħajja veru, dak huwa l-qaddis. U Madre Teresa kienet tħobb il-ħajja, kienet tgħixha to the full u tħallas il-prezz kollu biex tgħix u biex tgħajjex. Allura, hija qaddisa kbira, imma x'kienet bniedma kbira. Mhux għax għamlet il-mirakli, jew għamlet l-affarijiet straordinarji. Il-mod pereżempju li kienet tieħu dim kont qed insemmi meta kienet waqgħet u kisret xi kustili. Imma mort l-isptar u insomma u bdiet tgħid, għassi niftu darem u għax għandna storijiet hemmhekk u dak permess u sejra tirrakkonta tieħu pjaċir issa tifla żgħira tieħu pjaċir ix-xogħol tara x-xogħol u s-storijiet tagħha jixterdu mad-dinja. U infatti wara ftit jien stess bdejt isni id-dejja qed suppost qed tistrieħ ma nħalliha. U kien hemm is-storijiet tgħid kemm tawni. X'inhu ħarsu li jablik raħ għax qed iwaħħlu fija li qed inżomma fil-fatti kienet qed iżommni. Bluġieħ kollox. Ġifieri kien dik it-tip ta' mara u dejjem ġifieri ferħana u dejjem dik id-tbissima u dik is-serenità.
Però naħseb dik is-serenità kienet għaliex sabet dan is-sigriet illi nistgħu nsejħulu ħafna affarijiet. Jiena forsi mħabba li Ġeżwita impoġġihom b'dal mod l-affarijiet. Illi sabet is-sigriet tal-libertà tal-qalb. Kienet mara ħielsa, jiġifieri free. U free minn kollox jekk toqgħod tħares ftit lejn ħajjita tara kemm kienet libera dil-mara. Libera mill-biżat, libera mill-attakkamenti. Tagħha m'għandha xejn. Li kulħadd jafar il-rimarka tagħha kienet tgħid jiena daqsxejn ta' biċċa lapes ċkejken flit talla. Xejn mu tagħha. La l-ħin tagħha, la s-saħħa, la l-idejat tagħha. Kienet mara determinata imma mustinata. Jiena nagħmel kull ma nistessa jekk xi ħaġa ma ssirx, mela allura Alla ma jridx illi iwettaqa bil-mod li qed naħseb jiena, jew meta nixtieq jiena. Libertà kbira biex tħabbat wiċċa mal-problemi kollha. U kellha problemi, kellha ħafna, jiġifieri sintendew. Kemm mas-sorijiet stess, kemm fil-kongregazzjoni, kemm mal-awtoritajiet, kemm fix-xogħol tagħha, fil-pajjiżi differenti, eċċetera. Imma kienet mara li ma tagħmel xejn tagħha. Darba niftakar kont għettela mader. Għettela inti importa jekk nirrekordjak u biex nwassal messaġġ ta' dak li qed tgħid liż-żgħażagħ, kont naħdem ħafna maż-żgħażagħ dak iż-żmien u Malta u xtaqt inwassilhom messaġġ. Taf x'qalt li? Qalt li fader, qalt li meta ngħid kelma dik ma tibqax tiegħi. Mela jien biex nagħtik permess li twassala jew le. Dik ħaġa li xejn mu tagħha. Kienet tgħid kif Alla inqeda bija biċ-ċokon u l-faqar tiegħi biex jibda l-kongregazzjoni, taħseb mhux se jsib xi ħadd aħjar minni biex ikompliha warajja. Dil-libertà tal-qalb u dan il-veru faqar aħna nimpressjonaw irwieħna bil-faqar li huwa veru illi tagħha u tas-sorijiet. Jiġifieri da propju anka il-basics ma jkollhomx. Meta aħna għamilnilhom id-dar l-ewwel darba ma' Liljen Miċeli Farrugia sabiex jiġu Malta l-ewwel komunità. Għamilnilhom ix-showers, għamilnilhom il-banju, insomma normali, ma sempliċi ħafna, kienet dar f'qira b'ormla, irranġajnija. L-ewwel ħaġa li għamlu meta waslu neħħew ix-showers. Għax inħasslu bil-barmil. Jiġifieri il-faqar huwa reali. Però l-ikbar faqar jew il-veru faqar mhuwiex in-nuqqas ta' affarijiet. Imma il-veru faqar li ħadnet u waslet u tat lil Knisja Madre Teresa huwa rikkezza enormi għaliex tat il-libertà u s-sigriet tal-libertà tal-qalb fil-ħajja u fil-ħidma tal-Knisja. U l-veru faqar huwa meta bniedem ikun ħieles. Jiġifieri illi mhux ma jużax l-affarijiet, mhux ma jkollux l-affarijiet,
Imma kif jgħid San Pawl, li nużaw dak li għandna qisu mhuwiex tagħna. Nagħlqu billi nisimgħu lil Madre Teresa stess tkellimna kif l-imħabba vera tfisser li tkun lest li tinsa lilek innifsek. In the Gospel, Jesus says very clearly, love as I have loved you. Jesus died on the cross because that is what it took for him to do good to us, to save us from our selfishness and sin. He gave up everything to the Father's will to show us that we too must be willing to give up everything to do God's will, to love one another as He loves each one of us. If we are not willing to give whatever it takes to do good to one another, sin is still in us. That is why we too must give to each other until it hurts. It is not enough for us to say, I love God, but I also have to love my neighbor. St. John said that you are a liar if you say you love God and you don't love your neighbor. How can you love God whom you do not see, if you do not love your neighbor whom you see, whom you touch, with whom you live? And so it is very important for us to realize that love, to be true, has to hurt. I must be willing to give whatever it takes, not to harm other people, and in fact to do good to them. This requires that I be willing to give until it hurts. Otherwise, there is no true love in me, and I bring injustice, not peace, to those around me.
Wasanna fit-tmiem il-programm tal-lum. Infakrek li f'Malta il-missjonarji tal-karità, jew kif huma magħrufa aħjar is-sorijiet ta' Madri Teresa, jgħixu Bormla, eżattament f'bieb 135 Triq San Pawl, fit-triq qabel tidħol l-isla. Jekk tixtieq issir taf aktar dwarhom u dwar l-ispiritwalità ta' Madri Teresa, kif ukoll jekk tixtieq taħdem magħhom mill-qrib, tista' ċempel fuq 21 66 60 21 21 66 6021 għal aktar informazzjoni. Tajjeb tkun taf ukoll li kull nhar ta' Ħadd fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-istess kunvent ikun hemm adorazzjoni ta' siegħa miftuħa għal pubbliku fejn intu wkoll mistieden. Infakrek li il-programm Madri Teresa Profeta ta' Żmienna jixxandar kull nhar ta' tlieta fit-3:30 ta' wara nofsinhar u ikun imtenni l-4 fit-8 ta' filgħaxija u żbieħ il-ġimgħa fis-2:30 ta' filgħodu. Jiena, Dr. Andrew, insemmilek. Infakruk li tista' terġa' tisma' dan il-programm jew programmi oħra f'din is-sensiela fuq il-paġna ta' Facebook Madre Teresa, Profeta ta' Żmienna.